jisib quddiemu mal-kurren jinbidlu it-trawwi użanzi tan-nannit u jidher bil-wisq isbaħ il-preżent. Spiċċat minn fuq il-ġubn it-terħam dawra ma' qaddeh illum bil-qmiż miftuħa u bil-misluta fuq widnejk. Iġlek biex tixebbir kien ikollok tikrir u ftit taddi minn rasek li tixtrir. La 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 ismin għaddej. La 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 ismin għaddej. X'ngħidu għat-tfajliet u nisab bil-mijiet il-flus nofqu fl-ilbiet u drabbit. Kif spiċċa id-dublet il-ġins joqgħod perfett jekk ma tinsux tkun mara tas-surbett. Spiċċat l-onnella u fis-sajf fil-malji mas-saqaj illum qaċċatu ikxef għax hekk skulli tiġbed laj. Ix-xaraq marjew blu u jieqaf bħal-pagun u iġħelu jinbidel f'maskarun. La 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 ismin għaddej. La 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 ismin għaddej. Ismin dejjem għaddej u ma jistenna xejn u jġolli jsib quddiemu mal-kurren. Xi tajt ħarsa madwar jixtieq ismin li mar jew tgħid id-drawwiet tissa huma aħjar. La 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 ismin għaddej. Għal darbohra